Wara li matul tmiem il-ġimgħa li għadda kellna l-maltemp u x-xita bil-qliel u tnejn ix-xemx dbismet ta' xi ħin fuq il-Gżejjer Maltin, jidher li t-tlieta se jisbaħ bix-xita. Fis-sigħat bikrin għal ħabta tal-erba' ta' filgħodu maltempata oħra mistennija tolqot il-Gżejjer Maltin. One News żar l-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn tkellimna mal-bassar tat-temp Brian Mikallef. Mela, bħalissa hemm sistema qed tikber fuq il-punent tal-Mediterran u sada filgħodu tilħaq tiġi fuq Gżejjer Maltin. Għalhekk qed nistennew xi ħalbit tax-xita bir-ragħad, però s-saħħa tar-riħ mhux se jkun qawwi daqskemm kien fl-aħħar jiem. Brian Mikallef qal li t-tlieta waqt il-maltempata jista' jkun hemm ukoll mumenti meta jagħmel is-silġ. Staqsejnieh jgħidilna kif mistenni li jkun it-temp fil-ġranet ta' wara. Mela, l-erba temp jibqa' ftit instabbli, bis-sistema li ħadd għadda, filgħodu nistennew ħalbit tax-xita però mal-ġurnata jmur l-aħjar. Il-ħamis ġurnata sabiħa u mal-ġimgħat nerġgħu nistennew xi ħalbit tax-xita. Però l-weekend jidher li ħajkun temp sabiħ ukoll.